Matul l-aħħar kwart tas-sena li għaddiet il-lukandi ta' 4 u 5 stilel raw inqas turisti jokkupaw il-kmamar tagħhom. Dan ħareġ mis-ħarriġ li sar mill-kumpanija Deloitte u li ġie ppreżentat waqt konferenza li saret mill-MHRA il-ġimgħa filgħodu. Matul il-konferenza ġie spjegat li matul l-aħħar kwart tas-sena li għaddiet il-lukandi ta' 5 stilel laħqu 68.9% tal-okkupanza li tfisser tnaqqis ta' 3.2% meta kkumparat mal-istess perjodu s-sena ta' Dan fil-waqt il-lukandi ta' 4 stilel raw 73.8% ta' okkupanza li tfisser tnaqqis ta' 3.8% meta kkumparat mal-istess perjodu s-sena ta' qabel. Minnaħa l-oħra l-lukandi ta' 3 stilel raw żieda ta' 4.6%. Matul il-konferenza ġie spjegat ukoll li matul l-2025 il-lukandi tal-4 u 5 stilel kellhom żieda fl-ispejjeż tal-operat. Apparti minn hekk ġie spjegat ukoll li matul l-2025 l-Gżejjer Maltin raw il-fuq minn 4 miljun turist li tfisser żieda ta' 12.9% meta kkumparat mas-sena 2024. Minkejja żieda fil-volum tat-turisti tul medju tal-vaganza naqas b'7.3%. Dan wara li matul is-sena 2024 it-turisti kienu qed idumu medja ta' 60 f'pajjiżna. Ġie spjegat ukoll li t-turisti f'pajjiżna nefqu medja ta' €153.48 kuljum li qattaw għall-btala f'Malta u Għawdex.